Il-Ministri fil-Kabinet ta' Robert Abela jidhru li jinsabu kuntenti bis-sitwazzjoni tal-pandemija f'pajjiżna, tant li meta mistoqsija biex iwieġbu min ser jerfa' r-responsabilità ta' ċerti deċiżjonijiet illi bl-aktar mod ċar setgħu jittieħdu aħjar matul l-aħħar xahar u nofs fid-dawl taż-żieda fil-każi f'pajjiżna għal darb'oħra intilfu f'attakk partiġan u mhux biss. Dan wara li Net News staqsa lill-Ministri Rodrigo Galdes u José Herrera dwar din iż-żieda sostanzjali ta' każi kawża ta' deċiżjonijiet spaljati u U-turns, partikolarment fih dan il-Ministeru tat-Turiżmu mmexxi minn Clayton Bartolo. Rodrigo Galdes insista illi il-Gvern Laburista għamel dak kollu li seta'. Dak kollu li nistgħu nagħmlu bħala pajjiż. Tiġa minnieh. Kif din is-sitwazzjoni qed tkun deskritta minn ħafna bħala mera ta' dak li seħħ bħal dan iż-żmien sena ilu b'deċiżjonijiet dubbjużi li ttieħdu mill-Ministru tat-Turiżmu ta' dak iż-żmien Giulia Farrugia Portelli, mistoqsijek din id-darba u x'ser jittieħdu passi, Galdes insista li għandu fiduċja sħiħa fil-Ministru Clayton Bartolo. Kien għandi fiduċja sħiħa fil-kollegi tiegħi, kemm il-Ministru wkoll tas-Saħħa, il-Ministru tat-Turiżmu. Jien għandi l-fiduċja sħiħa fil-kollegi tiegħi għaliex nemmen qed jagħmlu biċċa xogħol tajba. Ta' minkejja li l-każi ġodda ta' COVID-19 f'pajjiżna għadhom qed jiżdiedu b'insistenza b'aktar minn 1300 każ f'temp ta' 7 ijiem, l-ola żieda fl-aħħar 4 xhur. Iżda skont dawn in-numri huma mera tal-bilanċ li mexa bih il-Gvern ta' Robert Abela. U ċertament naħseb huwa wieħed ta' bilanċ meta jara wkoll każijiet li għandna llum. Sa dan it-tant mistoqsi minn Net News dwar x'għandu xi jgħid lill-artisti u lil dawk kollha li b'xi mod għandhom x'jaqsmu mal-industrija tal-arti u d-divertiment, il-Ministru Herrera għażel illi jattakhom u saħaq illi jagħmel xi jagħmel se jiġi kritikat. Kull deċiżjoni li tieħu se tiġi kritikat. Tiddeċidi mod se jikkritikawk mod, jekk tiddeċidi mod ieħor se jikkritikawk mod ieħor. Fil-waqt li membri f'dan il-qasam qed isostnu li l-konfidenza tagħhom kull ma tmur qed toqsilhom bil-persuni tekniċi f'din l-industrija qed ifittxu impjiegi oħrajn f'setturi differenti u jitbiedu lil hinn mis-settur, Herrera wieġeb li kull pass ħadu b'kawtela ta' fid-dawl li din l-industrija nżammet magħluqa anke meta l-każi kienu baxxi, b'rappreżentanti tas-setturi jisħqu li jinsabu ferm konfużi għax futurhom u inċert. Issa li l-każi għal darb'oħra żdiedu u pajjiżna spiċċa fuq il-lista l-ħamra tal-ECDC. Iżda minflok serħilhom rashom Herrera farfar kull responsabilità fuq il-Ministru tas-Saħħa, f'nifs wieħed qal li l-pandemija f'pajjiżna tinsab taħt kontroll u f'nifs ieħor li m'għandux idea x'se jiġri. Fl-events u dal-affarijiet, kunċerti u dal-affarijiet. Imxejt b'kawtela, imxejt man immano mal-Ministru responsabbli mas-Saħħa u użajt kawtela. Għax użajt il-kawtela ġejt ikkritikat severament minn diversi setturi. Edha taħt kontroll, naturalment, se jiġri fil-futur ma jaf. Francesco Catania, Net News.